Minn Bormla, illi naqdefa n-ħisana, għandi siħbi Eltenat Soppardi mil-Marsa, xarfen għat mill-Isla u Janik Paċ mill-Bilt. Il-ragatta konti nsegwija fuq il-television u kienem wieħed mill-ex-presidenti tal-klab tagħna li ħajjarni biex ninżel naqdem. U bqajt għaddej fil-karriera tiegħi taqdim ukoll. Jiena u Janik ddifna ragatta qabel flimkien, naqdu magħna Eltenat Soppardi u xahar vingat bdejna t-taħriġ tagħna mbaħfess li kien hemm iż-żmien tal-pandemija ma stajniex nagħtu ġast nittranjaw biss. Marzu li għadda kellna ċans li naħdu sehem fit-tiġrija u sarrafna training kollu li għamilna. Jiena u Eltenat Soppardi nittranjaw il-boxing flimkien. Taħriġ kemm fuq l-art u kemm fuq training. Imma qisna dal-aħħar xahar bdejna t-taħriġ bil-mod il-mod fuq il-baħar. Bdejna jisna ninħallu biex nkunu preparati għat-tiġrija wkoll. Taħriġ jibqa' għaddej sena sħiħa, jekk mhux fuq il-baħar. Fuq l-art u jekk mhux fuq l-art fuq il-baħar, ifhem. Tiegħu r-ragatta ta' Marzu nibdew jisna mill-aħħar ta' Jannar kollok xarejn għaddej. U għar-ragatta ta' 8 ta' Settembru għandek jisu tibdew tagħti ċans ir-ragatta li nsejħulha tal-Under 18. Li daqti issa waslet magħna u nibdew aħna wkoll. Għalina r-rebħa tfisser soddisfazzjon għal training li nkunu għamilna u għas-sagrifiċċji kbar li għamilna. Għax da mhux qed titkellem sagrifiċċji għal waħedna. Da plus li aħna nagħmlu sagrifiċċji, il-familji tagħna jagħmlu sagrifiċċji magħna, minn ma jarax it-tfajla, minn ma jarax it-tfal tiegħu stess. Tliet xhur taqla l-baħar ġo fik f'dak il-każ f'Marzu taqla l-Maltem. Soddisfazzjon hux. Iktar milli ferħ soddisfazzjon. Pala għaddifa il-na minn middu konna t-tfal. Jena il-forzi naqra għasminna mux kod namel l-prattika sportiħor. Ma daw li għaw moġen bi u ma għaddifa minn dugin l-tfal. Postijiet li huma mdorim mal-port, jizek bil-fors kun inti jisfi regatta. Hija xi ħaġa tradizzjonali, hija xi ħaġa li minn jiex f'daw l-akwadi ħadd interessaħ bil-fors. Issa ma tibda tara għaddieva li jaqtu jinkoraġġuk biex forsi tinżel taqdef jew prova u hekk, naħseb tgħinek iktar li tinżel ta' taqatfa u mbagħad tara xi żvolġi minnek. Bħala taħriġ fil-baħar ovvjament. Tagħmel taħriġ fil-baħar. Tittaqbel, tkun tim, għax importanti fid-dajsa, tkun tim. Issa fuq l-art tista' taħdem individwali wkoll, però importanti wkoll fuq l-art. Titrenja, tagħmel tiġri affarijiet fuq l-art importanti wkoll. Imma fil-baħar naħseb l-iktar fundamentali. Qabel naħseb li kienu jippratikaw isu minn xi xarejt li ta' qabel. Imma llum il-ġurnata naħseb li all year round, sena kollha. Naħseb li kulħadd jitrenja fuq l-art, naħseb li kulħadd jibqa' jagħti xi għatfa. Qabel ma tibda t-tellieqa, fil-każ tiegħi personali jien ħossni aġitat. Ma nkunx irrid ħafna kliem se jien personali ħobb palla. Ma nkun aġitat. Però biss kif imorru seħħu aħna fuq ċima, mbagħad hemmhekk qiegħed hemm u trid tagħmel l-jum. Jiġifieri m'għandniex ħafna li naqadna hawnhekk bħala għaddiva jien pereżempju issa nżilt wara ħames snin. Sieħbi l-istess u daw it-tnejn għadhom ġejjin minn tiġri tal-ewwel. Irridu naraw qed nippruvaw indawru nagħmlu naraw kif l-aħjar bli għandna nippruvaw immorru l-aħjar. Ir-rebħa għalina tfisser ħafna. Ġieli pratikaj sport ieħor. Kelli erbaħt, kelli victories, ġifieri u l-gloriness tagħha hija sabiħa, però il-fatt fir-regatta meta tieħu l-ewwel, għax għalija regatta li terbaħ l-ewwel, huwa dak il-gloriness tagħha hija xi ħaġa indiskrivibbli, xi ħaġa li l-ebda ferħ ta' sport ieħor jien fl-ebda sport ieħor ma sibt il-ferħ meta rbaħt ir-regatta jiena. Ma sibx. Kienet xi ħaġa amazing. Aħna jirna għaddifa tar-regatta għal dawn l-aħħar 19 snin.
Qed nitkellem għalija personali u inkluż ma' sħabi. L-esperjenza tiegħi fir-regatta kienet bdiet konna għadna tfal żgħar ħafna ta' 13-14 sena. Konna sejrin lura mill-iskola u kienu ħeġġuna biex niżlu għat training l-ewwel darba. Kont dejt ma' sieħbi Glenn Żammit. U mbagħad bqajna dejjem nitrenjaw bis-serjetà kemm fuq l-art kemm fuq il-baħar. U naqgħadna ma' Andrea Gauci u ħajja naqgħad magħna Pro Wear ġdid ħad tkun esperjenza li huwa esperjenza lejna għal dit-tiġrija tal-Pageant of the Seas. Bħala taħriġ aħna nitrenjaw kemm fuq il-baħar u kemm fuq l-art sena sħiħa. Kien hemm dedikazzjoni kbira u sagrifiċċju. Aħna nitrenjaw kollha flimkien, nikkompetu fil-crossfit u nagħmlu dawk ix-xarejn, xarejn u nofs biż minn ir-regatta mbagħad training fuq il-baħar. Aħna normalment dejjem ikollok komunikazzjoni miftiema, eżempju li tabil wieqfa jkellmu l-xulxin meta nkunu erba' għaddiefa, għax tabil bil-wieqfa jidderiġu d-dajsa fim, ikunu jafu fejn sejrin, jekk forsi jkun hemm xi tip ta' problema minn xi ħadd li qed bil-qiegħda ħa jitkellem ukoll. Biss però jidderiġu tabil wieqfa jiftehmu bejniethom. Rebħa tfisser ħafna, speċjalment għal-nies bħalna li nitrenjaw niddedikaw tant sagrifiċċji fim u nitilfu ħin minn mal-familja u hekk. Ir-regatta ġġib magħha soddisfazzjon li ma tistax tiddeskrivih meta inti tkun qed taqdef qiegħed l-ewwel post u ma fis-sens taf li ħad irbaħ il-feeling ġo fih undeskrivibbli. Sabiħ tal-ġen. Aħna kon nalabu l-futbol u mbagħad iddeċidejna li naqdu tim għar-regatta. Tnejn minna mill-Marsa u tnejn minna minn ħal-Qormi. Barra li ninżlu naqtfu fil-baħar, morru ġili morru ġirja, morru niġru bħala tim, u ġili morru il-ġim ukoll. Fil-Kastana aħna għandna naqtfu 3 xhur u minn meta bdejna nippreparaw għal din it-tiġrija. Kon inkunu naqa bi pressure, naqa zaħira naqa pressure, għax tkun l-ewwel darba, ma naħseb li għanna mmorru tajja. Għalina r-rebħa tfisser ħafna, inna ninżlu nitrenjaw kważi kuljum. Barra minn hekk kienet jinżel jikkowċi għana Clyde De Battista, ħa ħafna paċenzja bejna, għallimna wkoll naqtfu. Tim li nikkompetu miegħu aħna tnejn ġifieri jiena u Sean Kembri minn Birżabbuġa ġifieri minn Raħal Twelidna. U Kensley u Spiridione D'Amato dawk nisserfuhom mill-isla. Fimni meta konna żgħar dejjem nisimgħu li Birżabbuġa hemm ir-regatta ma kienx daqshekk popolari ġo Birżabbuġa, x'għandna minn Birżabbuġa, dejjem Birżabbuġa. Tħajjarna konna grupp żgħażagħ hekk li nibdew. U kellimna l-wieħed membru tal-kumitat biex nibdew u bdejna nitrenjaw u mbagħad għaluna tgħidu daqfu u qdifna l-ewwel darba. Kif nippreparaw ir-regatta ġifieri ir-regatta tiġrija m'hemmx biss it-taħriġ. Jinkludi wkoll li tuħsib id-dgħajjes, il-manutenzjoni tad-dgħajjes, żaba, armar, waqt season ta' training ġifieri trid tissetja d-dgħajs għalik, ġifieri għall-erba' qaddiefa li ħajkunu qegħdin jaqtfu, mhux ġast kemm tajt ħammu naqdef u ħanaqdef. Qabel tibda t-tellieqa ovvjament tħossok iġedat bil-forsu, għax jek ma tħoss xej, sin il-lema jitessak xtiġi. U jek ħat murjam, ħat mur biex terba. Jow, jemmit mur tajja, għallin, għaj sijaw tatel ħjar. Ma tajt il-qaddif ta' raga taġit fissar li ħrebħa. Fimni, id-dedikazzjoni li titfa fija u li titittija, tkun waslet u tkun ħat in-retin, tkun ħat t-suċċess. Immanka jek ma terbaħx, ma jfissirx li għamil dwar xej. Aħna li namlu ma namluħx ħrebħa biss, namlu ħalina u namlu ħallim ħabalan għalli l-sport.
aħna għandna naqtfu mhux kollha l-istess, hawn li jaqdef 20 sena hawn li jaqdef l-ewwel aħħar 6 snin. Ġejjin minn familja ta' qaddiefa u mbagħad il-kumplament ħajjaħna l-xulxin kważi. Aħna trenjaw is-sena kollha ġol ġim u minn imur crossfit min jitrenjaw hekk ġol klabb u mbagħad fl-aħħar ninaqdu u nagħmlu ħar ftit xhur nitrenjaw fid-dajsa għargatta. Qabel tibda t-tilliqek għamna eċċidament, titkellem naqqa fuq kif trenjajt u xandek xan għamlu, nitkellem naqqa fuq rriħu għek u niprofaw għadu kalmi kem nistaw. Meta kun naqfu nikkomunikaw bejniet, namma nikkomunikaw mux dejjem l-istess, għax ġili taqbat qatfa, tajt kif aħna u tibqa tila bija. Ġili kun għamżon forsi tuħsib naqqa xurxin, jow nkella titkellem naqqa fuq rriħ, jow xħajġi minn taħdejk, fergħatta ma tkunx maħdek, għamil taħdejk, tittara li kuħad iżom l-lejn tijaw għek. Allura mhux dejjem l-istess, imma hekk komunikazzjoni li bi bifors. Aħna żammejna l-istess crew li kellna fir-ragatta ta' Marzu, r-riżultat f'Marzu ma kienx deshekk pożittiv, allura id-diċiżjoni l-Presidenza f'Sin u flimkien, nippruvaw nippruvjaw, ninsaħħu l-affarijiet, ninsaħħu d-dajsa, ninsaħħu training biex inġibu r-riżultat iktar pożittiv. Ifhimni, li terbaħ huwa dejjem sabiħ, imma daw mhux kulħadd jista' jerbaħ u dejjem ma jkun jirbaħ u tal-lieqa. Ir-rebħ huwa sabiħ, imma titgħallem it-telf u tibqa' midejjem tipprova tarbaħ il-qudiem.